Stħajjiltom isum grupp ta' studenti waqt xi ħarġa kulturali li minn fosthom il-Kanċillier tal-Ġermanja Angela Merkel kienet l-iktar li spikkat. Hekk irrakkuntat il-kuratur tal-Konkatedral ta' San Juan, Cynthia De Giorgio, meta ltqajna magħha fl-aħħar jiem. Fissritilna kif dik ta' 3 ta' frar meta kienet il-gwida l-28 kap ta' stat f'daqqa kienet xi ħaġa mhux tas-soltu li tibqa' tiftakarha għal dejjem u spjegatilna wkoll għaliex l-interess tal-Kanċillier Merkel. Għax kienet ġiet f'2011 u kienet ġiet fuq xi state visit u konna tħanna eżatt f'dil kappella li qegħdin fiha issa. U dak iż-żmien kienx għadha rrestawrata u kontattilla ġifieri li l-fondazzjoni dejjem għandha bżonn il-flus biex tagħmel ir-restaw u sena wara bl-intervent tagħha konna irċevejna kważi xi 100,000 euros għal-restaw ġifieri bil-pitturi u bil-deb kollox. U ħadet interess ħafna wara qalt li nixtieq nara l-kappella. Għaliex il-kobor tal-Konkatedral ċekken anki lil dawk li fid-dinja huma fost l-ikbar, il-mexxejja ta' pajjiżi Ewropej. De Giorgio spjegat kif malli daħlu rad bidla fl-attitudni u kull ma semet kienu oġġettivi ta' xi ħadd impressjonat. Kienu jidhru mal-ewwel impressjonati bil-rikkezza ta' San Juan, bdew jaħarsu lejn il-ħitan u bdew anke jikkummentaw fuq l-ammont ta' deb u bdejt tisma' kliem bħal tremendous, wonderful, beautiful u kliem hekk. Il-Prim Ministru Theresa May semet b'attenzjoni li ma bħala dwar l-istorja tal-katedral, filwaqt li l-President Franċiż François Hollande żgiċċa mill-grupp biex jara l-kappella Franċiża. Kien jidher impressjonat, ħafna beda jitkellem bil-Franċiż, ma fhimx eżatt x'inhu, imma kien jidher li kien sodisfatt ħafna u kien hekk qed iħossu gburi li l-kappelli kienu miżmumin daqshekk tajjeb. Ma kienx jonqos li jaraw il-pittura ta' Caravaggio. Hawnhekk spjegatilhom kif il-pittura tal-qtuħ tar-ras ta' San Juan għandha relevanza sal-lum il-ġurnata għaliex tirrappreżenta s-sofferenzi tal-bniedem li mijiet ta' snin wara għadhom hemmhekk. Fl-isfond li f'pajjiżna kienu qed jiddiskutu l-immigrazzjoni u kif jistgħu jsalvaw il-ħajja ta' dawk li jippruvaw jaqsmu lejn l-Ewropa, De Giorgio fissritilhom biktar passjoni dan is-sinifikat. Kienu qegħdin jitkellmu bejniethom u naħseb kienu għall-mument ishom anke daħlu f'qoxrithom meta raw il-simboliżmu tal-Caravaggio kemm fil-fatt kien għadu reali.